il-Partit Laburista għandu bżonn lill-Miriam Dalli fil-Parlament Ewropew. Għandna bżonna bħala waħda mill-kandidati ta' tim tajjeb ħafna, hija persuna li qiegħda tikkomunika magħkom, persuna illi lesta li tkompli taħdem, għan-nies u jinbuċċi minn quddiem ngħid illi ħajjarta ħafna biex tidħol għal dawn l-elezzjonijiet, konvint illi m'għandix bżonn l-klim tiegħi u laqqas il-klim ta' ħadd għax daħlet fis-snin li għaddew fil-qlub u fl-imħuħ tal-Maltin u l-Awċin u konvint illi ħadkun qed iġġib riżultat qawwi ħafna ta' fiduċja mill-Maltin u l-Awċin.